ġdid illum. Il-Kap Nazzjonalista Alex Borg wieħed li fl-ewwel mitjum biss Gvern Nazzjonalista se jkun qed iwettaq il-proġett ta' trasport tal-massa. Din id-dikjarazzjoni għamilha waqt li kienet jindirizza l-għeluq tal-Konvenzjoni Nazzjonali tal-Partit Nazzjonalista, attività li damet iktar minn 4 sigħat u li għaliha kellu jiġbor il-flus mingħand in-nies. Fl-ewwel mitjum tiegħi bħala Prim Ministru ta' pajjiżna jibda jinħoloq u jitwettaq servizz ġdid u modern tat trasport tal-massa. Minkejja din il-wiegħda Borg ma ppreżenta l-ebda riċerka jew studji ta' kif tali proġett għandu jsir, tantu hekk li l-Kap Nazzjonalista lanqas qal x'tip ta' sistema ta' trasport tal-massa qed iwiegħed. Kien Borg innifsu li konferma n-nuqqas ta' ħsieb li għandha din il-wiegħda hekk kif ftit tal-momenti qabel din id-dikjarazzjoni ammetta li se jibda jippjana la jkun fil-gvern. Gvern ġdid immexxi minni jibda jaħdem mill-ewwel fuq pjan biex itaffi din il-pjaga minnu fih. F'din l-attività politika spikka l-atteġġament konfrontattiv tas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Popolari Ewropew li minnu jforma parti l-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt, Dolores Monserrat, is-suċessur ta' Simon Busuttil fl-IPP, li kienet mistiedna biex tagħmel diskors mill-Partit Nazzjonalista, qalet li pajjiżna huwa fabbrika tal-faqar filwaqt li qalet kif Malta qed tissofri għax għandha gvern soċjalista. Spain and Malta still suffer from the burden of a socialism that does not govern, but merely survives. The two Labour parties, left parties, socialist parties here in Malta and in Spain, that have become factories of poverty and precariousness and corruption. Dil-attività politika damet għaddejja għal madwar 4 sigħat u minkejja t-tiġdid li semma fija spikkat l-tendenza ta' nis-sinonimi mal-gvern ta' Gonzi Pien, fosthom Lorenz Gonzi innifsu u ex-ministri nazzjonalisti bħal Tonio Borg, Dolores Cristina, George Pullicino u Luis Gallia. Dawn inaqdu għal din il-konvenzjoni simili għal kif għamlet l-Aqda Repubblika matul il-workshops illi ttellaw is-Sibt.